Fabrika ġdida fil-limiti taħal ormi mifruxa fuq 3000 metru kwadru u mamra blaktar faċilitajiet moderni. Investiment mil-familja de biex il-kumpanija Maple tkompli li tkabbar l-opera taħħa, il prodott il-prodotti li janda u toħlu opportunitajiet ġodda ta' xogħol. U għadan l-investiment li ġina u il-ġima axija mil ministru Lorenz Gonzi fil-żona tal-ħanda u li fissel li jissa l-kumpanija Maple għamlet għabza l mil-forn il-li kella għaldan l-impjant state of the art illi minnu għet mal ma erba prodot differenti, inklus il-ħobza tradizjonali maltija. Ina bħala Ministru naraf l-importanza mux bizna ta' dan kollu, imma il-bżonnu koll li inkomplu nejnu l-imprendituri ta' għana biex jkomplu jinvestu biex jikabru għax kollox ifisser iktar posti tax u naraw li jiktar posti jittax xoll il l-pajis jimxil għoddim. Il-lum għanna xartiħwienet, bħi għetur għetin jisum Għedin fil-ħwienet kif u koll fil-fabrika. Din hija fabrika ġdida, ma mill mill-ħar teknologija li stajna namlu. Vestajna ħafna fil-ħobza maltija u l prodott malti li rridu nibżaw għalih. Tiħu li dal-investitur malti Araf iġib iżewġ fl-imkien il-tradizjoni l-antika ta' kif ta' il-ħobza maltija mal-magni moderni ħat pjaċir nisma l-Sur Debono jirrikonoxxi l-fatt li dan sar possibli u kol bi li ġew mill-Unjoni Ewropea. Waqt din l inaugurazzjoni l-Prim Ministru fakkar kif il-Gvern jibqa' kommess li jgħin lill investitur malti u dan et isir b'diversi skemi, proġetti u inizjattivi il-Business First, il-Microinvest u l-Microcredit fost l-oħrajn. Il-Gvern għal Lorenz Gonzi naqas it-taxxi biex iżid id-dħul għall-impjegati inħol u 20.000 post ta' fil-waqt li hemm pianċar biex titjieb il-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema pagi tajbin u aktar flus fl-idejn. Intant, waqt il-ftuħ tal-fabrika l-ġdida tal-Maple tkellmu ċer person hel Lul u d-direttur maniġerjali Nenu Debono. It-tnejn fisru kif il-kumpanija għet komplizzit il-firxa ta' prodotti li toffri fil-waqt li qed jinġibu għank esperti minn barra biex jgħinu l-ħaddima Maltin komplu jkabru l-arfin taħħom.